L-editorjal tal-ħadd tal-Gazzetta de Malta Independent wara kif is-suppost tibdil li jagħmel Roberta Bela fil-kabinett qed juri djufija fit-tmexxija tiegħu. Dan hekk kif ir-rixafil ġie deskritt bħala eżerċizzju kosmetiku u wieħed li der li sar biss biex juri li hemm ta' parsi bidla mingħajr ma ndirizza l-problemi veri. L-editorjali fakkar kif kienet kważi deċiża li lil Byron Camilleri kellu joħodlu l-Ministeru tal-Intern u l-kariga minflok kellha tingħata lil Owen Bonnici. Iżda dan ma seħħx għaliex il-Prim Ministru qed jaħdem taħt pressjoni minn ġewwa l-partit tiegħu stess u ma jidhirx kapaċi jieħu deċiżjonijiet b'saħħithom waħdu. Bl-editur jinsisti li l-bidliet li suppost kellhom iġeddu l-kabinett spiċċaw musical chairs aktar milli rixafil ta' vera. Skont dan il-ġurnal dak li seħdin il-ġimgħa f'Kastilja juri li l-Prim Ministru jinsab aktar iffukat fuq il-politika interna tal-partit u qed jonqos milli jaġixxi b'konvinzjoni u awtorità. Fl-aħħar net l-Independent isħaq li filwaqt li l-poplu qed jistenna tmexxija b'saħħitha qabela jidher li qed jagħmel deċiżjonijiet ibbażati fuq il-pressjonijiet mill-qalba tal-partit u mhux fuq dak li l-pajjiż verament għandu bżonn bil-Prim Ministru joffri biss kompromessi u konfużjoni.